sezzjoni dedikata l-iltaqtes u kif taf wasalna issa biex naqlu din l-iskeda u ovvjament Rodianne reġet maħna l-din il-ġimgħa u issa qed tagħtina dawk il-hints u dawk it-tips li għaddetilna matul il-programm kollu biex ngħidu hekk nagħmlu konklużjoni tal-programmi preċedenti. Rodianne nilqek għal din is-sezzjoni kif intilhom? Rejt, rejt l-aħħar programm u nippruvaw niġbru kemm nista' jkun informazzjoni. Eżattament. Ninaddu lit-telespettaturi hawnhekk għandi post hawnhekk għandna qgħu female April Love, però fl-opinjoni tiegħi mhix qattusa din hija kengeru għax inkollu taqbeż minn naħa l-oħra mqarba. Mqarba, tidher li mqarba. Grazzjuża ħafna u ċaħelu ħafna. Live li ħafna fuq ruħha fuq ruħha mhux ħażin. Mela Rodianne inħalli f'idejk ħalli tgħidilna llum eżattament biex tikkonkludi dwar is-suġġetti li tkellimna preċedenti fuq il-programm preċedenti. Iva, fil-fatt kif qegħdin nagħmlu din daw il-żewġ programmi qed nippruvaw niġbru dak kollu li għaddejna koll l-informazzjoni kollha li għaddejna lill-telespettaturi f'dawn il-programmi, diffiċli biex iġbor kollox imma kemm jista' jkun ovvjament dejjem tipprova tiġbor daxejn ta' informazzjoni bażika biex wieħed ikun jista' anke jibda biha. Semmejna sakemm ġibna l-qattus u ovvjament minħajja ħsiebu x'bżonnijiet għandu dan il-qattus. Xi ħaġa importanti wieħed irid iżomm f'moħħu hija li meta ħaġġib il-qattus tittar ovvjament inti x'qed tixtri jekk inti ridt umor tal-qattus illi huwa ta' razza partikolari tittara li għandu il-pedigri miegħu illi f'dak il-każ wieħed jista' jaċċerta li l-pedigri huwa awtentiku jew le billi jkun tagħtija anke il-klabb, il-klabb tal-qtates, jiġifieri fejn wieħed ikun jista' jagħti anke l-informazzjoni ovvjament jiltaqa' mal-persuna tadila l-persuna tgħaddi l-informazzjoni li kollha li tkun ġabet mingħand il-persuna l-breeder f'dak il-każ li tkun xtrat il-qattus minn għandu u jkun jistgħu jikkonfermaw jiverifikaw jekk il-ġenituri ta' dan il-qattus humiex awtentiċi jew le. Għaliex ovvjament fl-aħħar mill-aħħar jekk jiena rrid qattus m'għandi l-ebda preferenza u mort nadotta, ovvjament m'għandi nippretendi xejn ħa niftehmu hekk, però jekk jiena kont komdu u xtaqt li jkolli razza partikolari, irrilevanti għal xi xtrajta jista' jkun xtrajta biex nixxowja biha, jista' jkun xtrajta biex inżomma pet, jista' jkun xejta biex nibridja biha. Ġifieri wieħed irid jara li għandu d-dokumentazzjoni kollha illi ħallas għalija għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk inti ħallast il-flus. Trid tieħu bħal kull oġġett ieħor trid illi dak il-flus li inti qed ħallas tieħu il-valur tiegħu fil-verità. Issa xi ħaġa oħra semmejtha din biex wieħed anke jara li meta hu ħajkun qiegħed jagħmel ix-xiri f'każ ta' xiri ħanejdu hekk il-qattus jekk hux ħa jingħata diġà imlaqqam. Suppost inti għandek il-vaccinations li jridu jingħataw lill-qattus li idealment meta qed tixtri l-qattus mingħand breeder, kważi kważi anke meta jkun ġo santwarju, x'ħafna drabi jkunu mlaqmin ġo santwarju, però wieħed dejjem irid jistaqsi isma' il-qattus huwa vaċinat għal dak hemm ċertu tip ta' vaċinazzjonijiet li wieħed irid jingħata kontra ċertu parassiti u anke hemm vaccination tingħata kull sena. F'dak il-każ wieħed ikun irid imur jagħmel aċċertament tiegħu għand il-vett. Jiena dejjem nagħti l-parir illi anke jekk ikolli ċertezza illi l-qattus huwa 100% b'saħħtu ġifieri u m'għandu xejn barra illi minn barra li qed juri li hemm xi problema, jiena fl-opinjoni tiegħi dejjem ngħid li wieħed għandu jmur bi ħadd il-veterinarju għaliex dejjem tajjeb li jkollok dak dik il-parir professjonali biex inti anke il-qattus jibda jagħmel rapport tiegħu mal-veterinarju u l-veterinarju jkun jaf inti x'għandek biex anke ma tkun darba li tmur b'xi problema jkun jaf il-qattus tiegħek. Tajjeb ħafna. Huma affarijiet li forsi min ikun diġà drom u għaxa minn għandu l-pet, ġifieri dawn forsi jkun jaf x'meċċinet jagħmel normali, normalità. Però min forsi għadu ħajiddeċiedi biex jidaħħal qattus id-dar jew għadu kif ġabu, ġifiri, ma jkunx eżattament xandu jagħmel. Għavolja, importanti li anka kif tkellimna f'sezzjonijiet oħrajn, l-importanti wieħed jagħmel dik ir-riċerka qabel jiddeċiedi li jġib il-qattus id-dar u jara eżattament il-membri tal-familja jaqblu kif jinvolvu ruħhom. Huma daw affarijiet ta' importanza kbira qabel ma nġibu dan il-qattus id-dar għaliex huwa wara u mbagħad kif dejjem ngħidu huwa commitment. Huwa commitment kif għedna fil-bidu huwa commitment illi wieħed irid iżhom dejjem f'moħħu fil fatt jiena sfortunatament dan l-istatement inħobb nagħmlu u naf li forsi mhux sabiħ, però
Ingorru ħafna ħabba l-stray cats, però fil-verità l-stray cats huma problema ta' soċjetà mhux problema tagħhom. Tgħidli għaliex? Għaliex l-individwu tagħhom barra triq. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar dawl tagħtes huma msiken il għaliex sabu ruhom f'sitwazzjoni li huma ma talbux. Jiġifieri wieħed ikir tiżomma f'moħħu li meta inti qed tabgħat qattus qed titfgħu barra triq, m'intix qed tagħmel azzjoni lejk jew lej il-qattus, qed tagħmel azzjoni ħażina lejn is-soċjetà. Il għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-problemi li se jinqalgħu minħabba li dan il-qattus issa ġi stray, issa ħajkollna problemi differenti. Ġifieri dik wieħed irid dejjem iżomma f'moħħu qabel ma jkun 100% li ħajġib daw il-tates bħala pezzi d-darġu, kull tip ta' qattus fil-verità, mhux dan jew ieħor. Xi ħaġa oħra li tkellimna fuq anka dan l-aħħar kienet il-first aid, li konna minna programmi varji fil-fatt relatati mal-first aid. Wieħed dejjem irid iżomm f'moħħu illi kull ħaġa li l-qattus ħajinqalalu f'ħinijiet partikolari tal-ġurnata, importanti ħafna illi ma jippanikjax, ġifieri kemm jista' jkun. L-importanti dejjem jara illi l-qattus qiegħed f'ambjent illi ma jistax ikompli iweġġa. Kemm jista' jkun qogħdu attenti aħna reazzjoni tagħna kif tkun x'għamlu lill-qattus biex naraw illi ma nkomplux bil-problema li jista' jkun illi għandu. U niftakru dejjem illi l-qattus muġuħ. Mhux qed jgħidlek ħajma imma muġuħ, allura inti toqgħod attent anke kif ħadd tersaq lih. Ġifieri inti titproteġi lilek innifsek anke mill-qattus għaliex ir-reazzjoni tiegħu taf tkun istantanja li ovvjament m'intix se tteħ tort għaliex jekk inhu miġuħ. Huwa muġuħ, allura biex ma ħadd ma jkun fil-periklu, inti tiddejjem iżomm f'moħħok illi inti trid tipproteġi lilek fl-aħħar mill-aħħar ukoll, ġifieri qabel kollox. U xi ħaġa oħra li wieħed irid iżomm f'moħħu, aħna vera ħanagħmlu dawk il kif tkellem affarijiet tal-first aid, però dejjem ħanfittxu il-parir professjonali tal-veterinarju il għaliex fl-aħħar mill-aħħar u jrid ikun hemmhekk biex itina l-kelma aħarija li jisma' iva l-qattus m'għandux problemi jew iva għandna bżonn nagħmlu ċertu proċeduri. Ġifieri dik wieħed irid joqgħod daqsxejn attent. Eżattament. Tkellimna wkoll, tkellimt ukoll dwar suġġett meta l-qattusa tajjeb, il-queen, tkun ħatwellet, tkun pregnant, ġifieri, wieħed x'għandu jagħmel qabel jimmejtja wkoll forsi meta din tiġi biex twellet. Vera mqarba din il-qattusa, mqarba ħafna. Daqqa waħda deċidiet li taħrab. Alla raw ftit qed tiskopri ftit hawnhekk l-istudio tagħna. Stufan. Mela, Rodianne, meta l-qattusa tkun pregnant? Eħe, meta l-qattusa tkun pregnant, issa din hija xi ħaġa li wieħed irid iżomm f'moħħu. Number one, kemm jista' jkun il-qattusa ma noqogħdux nerfaw fiha l-qattusa meta pregnant il għaliex ovvjament din iridu nżommu f'moħħna illi għandha il-kittens ġofija, ġifieri nevitaw illi nerfaw il-ħin kollu ġofija, ġifieri ħalluha fil-kwit tagħha. Ovvjament il-qattusa normalment bħala tqala għandek qisha between 64 and 69 days. 62, 64 huwa dawk huma il-ġranet tagħhom, ġifieri inti ħażhom għażhom il-kalkulu ta' meta il-qattusa nqabdet pregnant dejjem jekk inti taf u illi nqabdet pregnant x'ħafna drabi meta jkun noqtat isiġru barra jifiġuna d-dar bil-biżjieda, ġifieri dik hija xi ħaġa bekk għalhekk dejjem ngħid jiena l-qattus huwa pet tiegħek żommu d-dar, xi ħaġa oħra illi jekk inti ħatħallih joħroġ għalmenu sewwih in-nuterjaħ jekk inti m'għandek l-ebda intenzjoni illi ħatagħmel xi forma ta' breeding program, il-qattus dejjem għandu jiġi msewwi. Ma naħuha minn moħħna illi hawn min jgħidlek il għaliex jekk kien female tittimmejtja darba għax inkella jkollha l-problemi. Dan huma affarijiet illi taf kif speċi dejjem qednihom biżmien, imma fil-verità m'għandek l-ebda problema. Speċjalment jekk ikollok mail sewwih qabel sitt xhur illa li xekk jispreja lek darba u mbagħad ħajjibqa' sejjer, jiġifieri anki jekk issewwi, jiġifieri trid toqgħod attenta għalhekk jiena dejjem qed isma' mmur għand il-veterinarju ħalli nkunu nistgħu nimxu anke u jkun jista' jmexxina l-aħjar mod. Kont nitkellmu fuq qattusa tqila fil-fatt għandna ġranet, jiġifieri wieħed irid joqgħod attent meta
meta waslet biex twellet, hija torik, in-natura tagħha ħatorik għax anke tibda tnaqqaslek anke mill-ikel. Aħna l-importanti li meta nibdew nikkalkulaw, ġifri ngħidu isma' waslet fil-ħamsin ġurnata, 55 ġurnata, nippreparaw l-affarijiet kollha qalli jista' jkun tibda hija tibda twellet, ġifieri hija xi ħaġa normali. Issa jekk il-twelit ħajkun bla problemi l-qattusa taf tagħmel kollox waħedha. Ġifieri din kemm ħatoqgħod magħha u ħatara forsi tgħinha ftit sakemm ikun ħireġ il-qattus jew hekk. Il-problema tinqala jekk ikun hemm xi komplikazzjonijiet, jekk ikun hemm xi qattus li forsi jkun imdawwar issa hawn min għandu l-esperjenza u jaf idawwar il-qattus. Però jiena dejjem ngħid jekk inti tara l-qattus taħseb li ħajkollha l-komplikazzjonijiet, dejjem aħjar illi tmur għand il-veterinarju, il-veterinarju jiġi d-dar. Inti ovvjament once li ħadkun taf il-qattusa tqila ħadkun mort bija għand il-veterinarju. Saru check-ups, saru xi forma ta' ultrasound biex inti anke tkun taf fix-xini u x'għandha u kemm għandha lura inti meta qed twellet din taf qed tistenna, ġifieri fejn tidħol in-natura li qtates tgħinhom ħafna n-natura, xi ħaġa li nixtieq naraq biha xulħin kontra tagħna u niġru wara l-ħin aħna fil-verità. Iżmien tas-sajf is-semana sħana kbira, ħudu ħsieb illi kifet id-darba l-oħra ikunna xorb biżejjed għal qtates, ikollhom del biżejjed għal ġurnata, speċjalment jekk għandna qtates illi joħorġu barra u joqogħdu fil-bitħa, nafu kemm huma għażenin, nafu kemm jorqdu fil-font. U mingħajr huma ma jafu jistgħu faċilment jinħarqu bix-xemx. Għaliex? Għax jieħdu piċirjela u x-xemx żaqhom il-fuq, żaqhom il-fuq nafu li għandhom il-ġilda ta' żaqhom hija iktar fina mill-kumplament ta' ġisimhom, għandhom il-ġilda tagħhom qisha tal-fnik, ġifieri tiġġebbet u elastika ħafna. Ġifieri l-fatt li jinħarqu hija ħaġa komuni immens. Ġifieri jew inħalluhom ġewwa kemm jista' jkun fil-arħinijiet, jew inkella nipprovdulhom shelter li huma jkunu jistgħu joqogħdu ġo fih. Jekk għandek qtates li għandhom il-pil twil u forsi ma jħallukx taħsilhom, jiena dejjem ngħid qaxxar jekk forsi ma tixtieq qaxxru l-aħam dejjem tista' tniżżillu il-pil, tbaxxilu l-pil lumek tmur għand groomer jew għawminju fris-servizz ta' grooming jiġi ġo d-dar tiegħek, tajlu isma' x'inti xi trid, tgħidlu isma' rrid inħallilu ftit baxx, rrid inqaxxarulu kollu. U tiftiem mal-groomer ħalli anka huma ikunu komdi. Min għandu qtates bil-pil baxx li ovvjament ma jistax iqaxxarhom, taqbad biċċa forsi jkun dik is-sħan, forsi taqbad biċċa kamoxxa u anka timsaħhom ftit jieħdu gost biex anka jifriskaw ftit. Jiġifieri niftakru illi sħana hija għal kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. Fil-fatt semmejt il-nies li għandhom il-qtates bil-pil twil bħalissa vera qegħdin neħdu gost, niġbru l-pil ma' kull imkien, dik hija xi ħaġa normali il għaliex fis-sħana huma jarmu l-pil. Natura tgħinhom jarmu l-pil biex ovvjament iħossu inqas sħana. Fix-xitwa bil-kontra, fix-xitwa neħdu pjaċir narawhom full coat ngħidulhom. Eżattament, jibdew kull ma jmur iżid. Jippreparaw għax-xitwa biex ikunu iktar biex ovvjament jħossux bajr. Jiġifieri xtaqt nagħlaq b'dan il-messaġġ peress li issa ovvjament is-sajf. Eżatt, is-sajf huwa magħna. Grazzi ħafna Rodianne tal- il-programmi kollha li kont magħna u tal-informazzjoni verament utli li għaddejt lit-telespettaturi tagħna. U min-naħa tagħna aħna ħanatuk mag ta' prezzament tajjeb li xinejt ukoll l-art wek ta' dan il-mag huwa tar-raġel tiegħek ta' Fabio Caligari minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll u grazzi lilek talli kont magħna wkoll matul dan il-programm. Minn hawnhekk se ngħaddu għas-sezzjoni li jmiss dejjem ovvjament nitkellmu dwar il-pets tagħna.